First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Tilef xogħlu, familtu spiċċat fix-xejn. Ħajtu kienet waslet fix-xifer e kif kollox beda sejjer ħażin. Iżda mhux tal-limatax album li jwettaq dak li dejjem xtaq jagħmel talli fi żmien sena beda jħossu konfidenti fih innifsu. Dan hu Anthony Gaffa li mill-aktar żmien ikraħ ta' ħajtu rnexxilu jaqleb kollox ta' taħt fuq u jiffoka fuq il-pożittiv. Dan minkejja li mhux l-ewwel darba li xi ħadd kien jaqbad miegħu fuq il-peace tiegħu. Iżda nkejja hekk b'ċajta dan il-kriem kien iweġġa' u mhux ftit. U ftit jim qabel il-pandemija, Anthony ddeċida li jibda jiekol ikel bnin u jagħmel l-eżerċizzju. Kelli ġimgħa ta' vera affarijiet litteralment kienu wisq negattivi u wieħed li ma tantuma żbieħ tajjeb. U għattiva, jiena għadit nagħdel ċażliet, jew ma ngħixiex ħajti, jew nkella nara kif ħa nagħmel biex ngħix ħajja ħjar. Nżu ħaj l-alla f'din is-sena li għaddiet għax inti sena għaddej f'dan ir-ritmu, naħseb li qed ħajja speċjalment fiżikament aħjar. Iżda meta ra li fl-aħħar is-sitwazzjoni se titjieb, hekk kif beda jagħmel l-eżerċizzju fl-eqel tal-pandemija, reġgħu feġġew l-isfidi minħabba li għad ta' postijiet kellhom jagħlqu bħala parti mill-miżuri. Kien mument diffiċli ieħor, iva xi ddeċidejt li nerġa' nipprova ħajerġa' jiġi dan il-baħar dan il-mewġ. Infatti le, bdejt fil-pandemija. Bdejt nħossib iktar, kelli iktar ħin għalija nnifsi, bdejt insajjar għalija nnifsi, bdejt immur nimxi għalija waħdi. Allura flok minn negattiv kollu li kien għaddej ħajdu għak id-dinja, xtaqt li nara minn assorbi wisq biss il-pozittiv. U hemmhekk ħriġt bil-pandemija iktar b'saħħti. Iħares il-qudiem u qal li ħadd m'għandu jagħta qalbu għax fl-aħħar mill-aħħar l-eżerċizzju jgħinkemm lis-saħħa fiżika u anke lis-saħħa mentali. Diffiċli mhux impossibbli. Importanti li bniedem jibda affarijiet bil-mod, jitlob l-għajnuna għax l-għajnuna sabiħa wkoll, tajjeb però l-aħħar mill-aħħar tiġi minnu. Jiena sena ilu kont niżen 147 kilo, illum il-ġurnata niżen 90 kilo, 56 kilo inqas. Illum nintaqa' ma' ħbieb għalħilu li l-lum 16, tista' tmur tilgħab futbol, nista' mmur niġġirja, nista' mmur no mama, u għordiri id-differenza tħossha fiżikament u ħafna iktar mentalment.